Wara li fl-aħħar jiem it-tmexxija tal-One waqfu lil Joseph Borg, magħruf bħala George tad-Donuts, milli jkompli bil-programm tiegħu tar-radju, fuq post fuq il-midja soċjali tal-istess Borg, il-preżentatur Alfred Zammit saħaq li din hija biss vendikazzjoni. B'Zammit jisħaq li kemm hu kif ukoll Borg għal snin twal ġid biss samlu lill-istazzjon tal-One u għalhekk din l-azzjoni ibiss tpattija. Fuq il-midja soċjali tiegħu il-preżentatur u s-sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit sostna li l-aħħar ġimgħa ma kienx faċli kemm għalih kif ukoll għal Joseph Borg. Dan għaliex it-tmexxija tal-One iddeċidiet li twaqqaf il-programm Kartolina li kien jixxandar matul il-ġimgħa fuq One Radio. Alfred Zammit żvela wkoll li t-tmexxija tal-One iddeċidiet ukoll li tnaqqas ġurnata mill-programm li hu jmexxi u b'reazzjoni għal dan fuq il-midja soċjali ta' Joseph Borg, Zammit saħaq li meta stilla tibda tleq iddejjaq lil nies ħsiena. Din l-aħbar ġabet dispjaċir u rabja kbira fost is-segwaċi tal-One. Ħafna kienu dawk li kummentaw u qalu li minħa din id-deċiżjoni verament miss il-qiegħ għaliex dan huwa ġenn. Fil-waqt li oħrajn tennew li l-Partit Laburista spiċċa. Dan fil-waqt li l-appell ġenerali kien wieħed sabiex jittieħdu d-deċiżjonijiet immedjatament u s-sitwazzjoni fil-partit ma tibqax sejra mill-ħażin għall-ar. Din mhix l-ewwel manuvra li qanqlet rabja enormi fost il-partitarji Laburisti, apparti il-fatt li fl-aħħar jiem l-istess stazzjon kien imċawfar anke mill-awtorità tax-xandir.